Mela, il-Bayern Munich jirbħu 2-0 l-aħħar logħba tal-grupp C, Bayern Munich 2 Inter xejn, personalment għalija dina ma kienet xejn inqas minn, anzi xejn iżjed minn logħba ta' ħbiberija l-Inter illi kienu ċerti diġà mit-tieni post, il-Bayern Munich ġa ċerti li rebħu l-grupp, mhux se noqgħod nitlef ħafna ħin tan-nies illum fil-fatt paġelli mhux se nagħmel, tant illi speċi ħassejt illi l-logħba kienet ininfluenti, vera li l-Bayern kellhom ħafna fil-logħba il-logħba f'idejhom biss fl-ewwel taqsima għandu nisħim lajna l-gowl ġejna viċin, tilef ċans Lautaro, għarra ta' milli jek nar il-ħattax b'rasek idur. Jo fil-kampjonat. Barella der li rrit, oġobna ħafna Bellanova, jider li it-tifel għandu volonta u ovvjament u għet jittama li forsi naraw iżjed minnu anki fċertu lobit tal-kampjonat biex ikun jista' jġib naqra l-esperjenza għalkemm meta tqis li qudiemu hemm ċertu Denzel Dumfries se tkun naqra diffiċli biex jilgħab. Fil-ferma tiegħi naħseb illum l-importanti hija illi ma rajniex injuries u ma rajniex karti sofor għajr dik ta' Gosens fl-ewwel taqsima, Gosens illi ħanajdu hekk. Seta kien ftit żejra aħjar, imma ejja ma noqogħdux nippillaw u nafsu fuq logħba illi naħseb anki logħba tal-Under One tat-tazza tal-Kappellan kienet tiswa aktar minnha. L-unika diżappunt huwa illi il-bniedem illi konna qed nistennew li jilgħab reġa' rkada mill-inġeri li kellu, qed nirreferi għal Lukaku u issa qabel Jannar żgur mhux se narawh. Ovvjament minn issa ħanieħu responsabbilta kollha ta' dan il-kumment li jista' jiġi kontrija wkoll nawgura eliminazzjoni bikrija lil Belġu fit-tazza tad-dinja. Again, tista' tiġi kontrija din. Mill-bqija ifhem, m'hemmx ħafna xi tajt, issa għandna ġimgħa kruċjali qabel il-waqfa, Juventus barra minn darna, Bologna f'San Siro u Atalanta f'Bergamo, 3 rebħiet. Huwa dak li għandna bżonn biex nibqgħu f'kuntatt mat-timijiet ta' fuq. Forsi nagħtu naqra wkoll ħarsa lejn il-logħbiet l-oħra li kellna llum, in-Napli tilfet ġewwa Liverpool imma xorta rebħu l-grupp għaldaqstant. Vera li ġew konfronti diretti ndaqsim man-Napoli għandha konfronti diretti aħjar mal-Liverpool. Grupp B rebħuh il-Porto, illi fil-polza ta' nhar it-tnejn tista' tkun waħda minn dak it-timijiet illi qed nistennew jew nisperaw li niġu magħhom. Grupp D finalment rebħu Antonio Conte bit-Tottenham. Naħseb dik tkaf tkun logħba ta' 50-50 jekk niġu magħhom u mbagħad it-timijiet l-oħra illi nistgħu nsibu ma' wiċċna eventwalment huma il-Manchester City huma l-Paris Saint-Germain u huma iċ-Chelsea timijiet u Real Madrid timijiet illi jekk nistgħu naħarbu tant l-aħjar, speċjalment is-City u l-Paris Saint-Germain. Jiena mill-bqija m'għandix iżjed xi nżid il-loħbib tiegħi kif qedtilkom video verament qasir għaliex ovvjament ma tantx hemm xi tgħid fuq logħba li kienet valida aktar li kienet li anki l-logħba tal-Under One tat-tazza tal-Kappellan kienet valida iżjed minnha. Ovvjament xorta waħda dan il-video ser jkun disponibbli fuq YouTube għal min irid ukoll forsi jara ftit xed f'dawn il-kummenti qosra.
L-appuntament tagħna għal magħkom huwa għal għada fejn għal ħabta tad-disa ser noħorġu programm speċjali mis-sensiela botta u risposta fejn fih għamilna intervista lil Paul Rini, ex-player ta' Leeds United illi kien f'pajjiżna f'daw l-aħħar ġranet u grazzi wkoll għal Leeds United Supporters Club Malta jien u Wayne Mikallef għamilnilu intervista nhar is-sibt li għadda imma fuq hekk għal għada fid-disa. Sakemm nerġgħu niltaqgħu il-lejl it-tajjeb, ħudu ħsieb u sempre forza Inter.